Ma la madonna Grace, sanna, hey, oh dai! Kem ġit ħelu xar, ħadduna minn, għandak tawara zgurri, għatemu tajjefu. Bena ġekini nil-ħalir. Għamdu għerbalat, tħajjar, xalom, la jtkennilla, bena jkun jixin u l-eksi. Bena ħelu għawe. Allura, jiex rajtli. Nistennu din madonna tal-linja, jina u nek. Ċeno, Marja Madonna, nek tal-milli. Hop, Lord, dik ma' sis, ma' kalis ġi kollat fal, għal, Mela sinu, uħaj kolla ta' uzbira raħa isma ħagħadej, lek minn, disma fka. Bħalġi Gracie. Maj ta' ettara fi vera. ċempe naqra l-lord bħi xatej dina. Ciao. Namelila jina ta'. Namelila, zgurin ħakda' namelila jina. Għada mu ma tal-laħa. Ġeja tal-linja Gracie. Laqna. Kalinja.